It-tsuntir tal-Knisja ta' San Lawrenz fil-Birgu huwa l-post li serva bħala xena tal-presepju ta' Charles Kallus, presepju miżawt f'bosta personaġġi mill-Birgu. One News tkellem ma' Kallus fil-Belt tal-Birgu fejn sqar kif dan il-proġett beda f'Marzu tal-2020 u kien l-ewwel presepju li bena f'20 sena. Huwa spjega kif minn barra persuni magħrufa bħas-sindku tal-Birgu hemm ukoll eżistijaw fosthom il-kunjati. Apparti minn hekk huwa appoġġjaw ukoll il-missieru li kien l-aħħar sajjid fil-Birgu u anke pastur tiegħu innifsu meta kien żgħir. Kallus qal li l-aktar persuni magħrufin mill-Belt Vittorjosa poġġihom bħala tliet slat immaġi u jinkludu lil Ġorġ tal-Mużew magħruf aħjar bħala l-Annej tal-Mulej u Lori ta' Doda li kien magħruf li kellu qalbu tad-deb. Kien bniedem li kien jagħmel ħafna karità u bekk poġġejnih bid-deb u Ġorġ li Malta kollha tafu, però ftit jafu li huwa mill-Birgu. Ġorġ kien raġel mill-Birgu l-Annej tal-Mulej. Billi kien jżur ħafna lil-Morda iddeċidejt li npoġġih bil-mirra. Charles sostna li minkejja li ilu jaħdem fuq il-presepju għal dawn l-aħħar sena u 9 xhur u fih dettall spettakolari, dan għadu mhux lest. Il-prodott għadu mhux finali. Il-prodott jkun finali sena oħra. Nibnu l-Knisja, it-tela tax-Xatt sal-Vitorja, però sodisfazzjon li jiġu n-nies u tara l-anzjani joħorġu bidmuħ fajnejhom għax jaraw xi ħabib tagħhom. Huwa tgħid dak il-għan li kellek meta ħsibtu dat tip ta' prosepju il-ħaqtu.